Bħala teknika xi ħaġa ġdida di, ġifieri pyrography kienet iktar issir jekk tfittex għandha fuq pyrography iktar tfittex fuq poker wood li xi ħaġa dekorattiva. Sa jimmort isu pass iktar il fuq għax mi xi ħaġa isa dekorattiva u minn snajja ġibta xi ħaġa iktar artistika. L-artist Antoine Paul Camilleri qed jagħtina interpretazzjoni tal-belt Valletta fl-Injam, anke jekk il-kapitali hija magħrufa l-aktar għall-arkitettura rikka fil-ġebla Maltija. F'xogħol Camilleri, il-linji, il-lewjiet u l-angoli fl-Injam jikkumplementaw it-toroq u l-kantunieri ta' beltna bħalma naraw f'din ir-rokna. Ir-riżultat fl-aħħar kif ħataraw jiġi hemm ċertu teknika u ċertu texture li hu interessanti ħafna. Il-proċess huwa meta inti ħatibda taħraq fl-injama mela d-dissin id-drawing ħajġi maħruq. F'dal-każ mela tittoqgħod attent li jekk ħadd żball la taħraq fl-injama ma tistax żball għax ħajder. Apparti minn hekk meta tmexxi n-needle, naturalment hot needle fl-injama, iktar ma ħatħallija iktar il-ċismu ħajġi joħxon il-lajn, ġifieri dik dejjem tkun f'moħħok. Mela aħna bħala artisti jekk min ikollu idea tal-art il-perspective u l-aerial perspective, meta inti tagħmel xi ħaġa fil-foreground trid il-lajn iktar oħxon minn wara. Ġifieri dawn l-affarijiet ikunu ħin kollu għaddejjin f'moħħok. Apparti minn hekk meta tagħmel line dritt u iktar faċli naturalment meta tagħmel curve jew spiral. Ġifri għandek iktar problemi. Problemi oħra li għandek di teknika li minn forsi jiġi biex jagħmilha għandek id-duħan. Meta taħraq qed jitla duħan kemm bħala nifs u kemm f'għajnejk. Allura importanti li jkollok ċertu ventilation. Bħala biċċiet ta' xogħol hawn 27 kollox. Ġifieri maġġoranza tagħhom tal-belt għax kull ma mbagħad suġġetti oħra ħallija li relatata wkoll għax konna nqogħdu ħall-Balzan aħna, San Pawl il-Baħar l-istess għax konna vileġġatura mek snin ilu, imma l-komplement kważi kollha tal-belt li fa' life class u affarijiet tnej oħra. Imma il-belt inspirak għax it-toroq li hawn u l-perspettiva li hawn hija tant ittik faċilità u tant ittik ispirazzjoni li dejjem qed tiskopri xi ħaġa ġdida meta miexi fit-triq nagħmlu mod jekk bagħad nieħdu eżempju San Pawl, triq San Pawl. Jekk bagħad minn Kastilja u niżel l-isfel għandek il-ħin kollu proċess ta' views u veduti differenti. Apparti minn hekk għandek il-light and shade, il-ħin kollu jilab. Jew għeddem minn triq taf kif il-belt parallel, allura il-light and shade jaqsam minn triq għall-oħra u dawn l-affarijiet kollha li jagħmluha interessanti ħafna. L-esibizzjoni ħatibqa' miftuħa sa' 29 ta' dax-xahar ta' April u l-post huwa il-Malta Postal Museum, Archbishop Street.